id-dinja kif taħdem mod ġenerali. Però dak it-tifel jekk jixtieq isir perit, avukat, jew waħħal il-madur, għajnuh u appoġġjaw jasal hemm. Għax jekk irid waħħal il-madur biex jiġi eżempju hekk, jekk hu vera jħobbu, għandu lejn isir wieħed mill-aqwa persuni li waħdu l-madur. U l-ġa fejn ngħidilkom, anke f'pajjiżna stess, l-aktar nies li llum ma ssibx min jgħid huwa xi bajjaġġ xi kaħħal xatt tal-madur. Ġifieri anke kien ħasru il-flus biss, illi l-flus mhumiex kollox, diġà dik turik illi isma' u x'inhu x-xogħol jekk it-tifel jekk it-tifla hija tajba fiha u tieħdu post nagħmilha appoġġja u tiha l-istim tiha l-petrol. Fuq dik għamlu mela dik xi ħaġa vera importanti. X'qed ifisser ukoll bil-5%? 5% tal-affarijiet li tagħmlu intom ħajkunu importanti għal quddiem ukoll. Jiġifieri, jista' jkun hemm affarijiet illi huma taħt il-95% illi jekk intom x'ħad iddroppjawhom, jekk intom x'ħad tibqgħu tagħmluhom, ħajjikrilkom minn dan. Mela il-ħin prezzjuż biex tagħmlu l-aktar affarijiet importanti ħajjittikel. X'qed nipprova ngħid? Ġibt eżempju ma' Kyle. Ġibt eżempju Kyle Weekend PlayStation. Rajt li hemm affarijiet oħra. Jista' jkun kif semmejt jiena illi għandna din idea ta' parents illi ħin għand nifel ġablu levels issa jgħidhom dak il-kors, dak il-kors, dak il-kors, dak il-kors. Jekk dawn il-ħafna korsijiet mhux ħajjgħinu jasal fejn jixtieq li jasalu number 1. U biex inhu tajjebu number 2 dak qed jaħlulu u jiklu ħin mill-affarijiet illi huma l-aktar importanti. Bilna fuq għadi. Tajjeb, importanti immens. Ħajkilkom issa. Ħajkolkom it-tentazzjonijiet kollha tad-dinja. Dik perzjenti li għandek biex isiru mandra l-lejla ġbej. U jwaħħad mhux meta tkun ma' training bil tkun ħamġel bil-daqsek. Jew li ħolja jew xi ħalli, x'nieħdu ser idu hija nieħdu burger. Kull ħaġa li ħatamlu fil-ħajja di hija pass il quddiem jew pass il kollox. Cristiano Ronaldo, ma stax Cristiano Ronaldo billi faqqa subaħ. Dak li kien qed jagħmel ta' kuljum, għenuh biex jasal. L-istess ilma. Issa tista' tkun Cristiano Ronaldo tal-futbol, jew Cristiano Ronaldo tal-Berejti, jew Cristiano Ronaldo tal-Accounts. Kwalunkwe ħaġa li ħadd tagħmel, jew ħadd il-quddiem, jew ħadd